Robert Abela u sħabu għadhom qed jirreżistu, il-Gvern qed isabbat sajħ u l-verità hi li kontrarju għal dak li sar fl-aħħar snin l-assi tal-Prim Ministru u tal-Ministri baqgħu ma ġewx ippubblikati kif inhi l-prassi. Iżda l-membri tal-Gvern qed jippruvaw iwasslu narrattiva differenti, tant illi f'kummenti lil Net News kien hemm Ministri u Segretarji Parlamentari illi qalulna li l-assi preżentawhom biex imbagħad tfaċċa l-Ministru tal-Finanzi illi qalilna li se jkun hemm xi tibdil f'dan il-proċess. Fej għadkom ma ddikjarajtux l-assi fil-Parlament? Fil-Parlament biex niddibattu mozzjoni importanti li tikkun. Ma taħsibx li d-dikjarazzjoni tal-assi importanti għat trasparenza? Jiena bħala membru parlamentari preżentajta fil-Parlament u preżentajta l-Uffiċċju tal-Cabinet. L-assi meta ħatamluha? Trasparenza fejn hemm? Għandek sal-kien serbal sal-aħħar ta' Marzu biex ikunu preżentati. Ta' 2023 għadhom laqas ġew preżentati però. Ta' 2023 qed ngħidlek mhux ta' 2024. Ta' 2023 tiegħi qegħdin fil-Parlament. Nifhem illi fuq l-istess kwistjoni wkoll se jkun hemm xi riformi eventwalment nifhem aktar il qudiem imbagħad jiġu preżentati. Ma taħsibx li jisu dan imur kontra trasparenza anke kien hemm freedom of information request u ġiet ibblukkata din. Qed nifhem li qed isir xi xogħol f'dan ir-rigward meta da xogħol ikun lest imbagħad nifhem li jkun hemm il-preżentazzjoni tagħhom. Inti preżentajthom l-assi? Fil-passat iva preżentajthom. L-2023. Tal-ma data il-karti għaddejthom. Fej blokkjajtu FOI? Naħseb għandek spar. Jibqa' l-fatt li d-dikjarazzjonijiet tal-assi ma ġewx ippubblikati, pass li qed jiġi mfisser bħala tnaqqir fit-trasparenza u l-kontabilta. Mhux tal-li hekk tal-il-Gvern rrifjuta talba li saret mit-Times skont il-liġi għal libertà tal-informazzjoni sabiex jingħataw kopja ta' dawn id-dikjarazzjonijiet.